tasbu bis-swit il-ronfon. Insellmulkom u nilqawkom għal programm ieħor ta' etimoloġija. Il-programm fejn nozzu f'nisel il-kliem biex nifhmu aħjar l-istorja tiegħu. Ġimgħa ilu, fl-idjomi ġewwa x-xileb u bid-daqquqa, tkellimna fuq żewġ espressjonijiet imnebħa mill-ħut u t-tajr. F'dal-programm se nsemmu wkoll żewġ kelmiet imnebħa mid-dinja tal-annimali u li saħansitra wkoll żviluppaw tifsiriet figurattivi. Saħansitra l-popolarità ta' dawn it-tifsiriet figurattivi jaf twassal biex aktar inkunu familjari magħhom milli mat-tifsiriet l-oriġinali. Qed nitkellem fuq in-nomi ansħa u ħawsla u l-verb xtar. Żgur mhix l-ewwel darba li smajna lil min jgħidilna li mlejna l-ħawsla wara xi ikla tajba jew li xi ħadd huwa ansħa għax huwa diffiċli ħafna biex tikkuntentah, igerger u jgemgem il-ħin kollu, fitt u xejn ma jtieħ sodisfazzjon. Kemm tafu minn dawn il-qnieżaħ fil-ħajja tagħkom? Minn fejn ġejjin allura dawn it-tifsiriet tal-kliem ħawsla u ansħa? Ibqgħu magħna għax Ġużi Gatt għandu x'jgħidilna fuq l-etimoloġija ta' dawn iż-żewġ kelmiet. Laqgħet insemmu l-ansħa. Tajjeb li wieħed josserva kliem ieħor li ħireġ mill-erq kwadrilitteru tal-kelma nżħ. Il-verb anżaħ jew tqanżaħ u n-nomi tqanżih jew tqanżieħa wkoll ħirġin minn din l-idea. Bniedem jista' jitqanżaħ biex, ngħidu aħna, meta jkun ftit konstipat, jagħmel sforz biex joħroġ dak kollu li jkollu ġewwa s-sistema diġestiva tiegħu. Tisma' lil min jgħid li spiss jitqanżaħ biex jagħmel, iżda kultant ikun għal xejn. Il-verb anżaħ jintuża wkoll biex juri li xi ħaġa ġiet magħmula b'mod ta' kafkaf u b'inkompetenza. Din il-biċċa xogħol spiċċajt anżaħta u ma ġietx sew. B'hekk tkun għamilt biċċa xogħol imqansħa bla ebda sugu. ċajta tista' tkun imqansħa jekk ma tkunx effettiva. Programm jista' jkun imqanżaħ jekk pereżempju jkun mimli riklami u bi preżentazzjoni u kontenut sfurzat. Jekk pereżempju tipprova toħloq kelma ġdida, iżda l-isforz ma jiġix apprezzat, ġieli tisma' lil min jgħidlek li jħossha tistona jew imqansħa. Fil-futbol jista' jkollok rebħa mqansħa, ngħidu aħna ta' wieħed b'xejn biss, u t-tim ikun rebaħa bil-ħniena u l-karità. Tista' wkoll tiftaħ xi bieb bitqanżieħ jew tlesti xi proġett bitqanżieħ jekk tagħmel azzjoni li fiha ssib diffikultà. Tlaqna nisimgħu lil Ġużi Gatt jagħtina informazzjoni sewja fuq il-kliem ħawsla u ansħa. Issa ilna ħafna nisimgħu li aktar ma morru lura fi żmien, fl-imoddi, dari, antikament. F'Malta u Għawdex kien hawn faqar kbir, sewa u n-nies kienu jieklu l-aktar ħaxix għax ma tantx kellhom flus fil-bud biex jonfqu għand il-ħanut tal-laħam. Anki intqal ngħidu aħna illi ħafna żmien ilu f'Għawdex kollu kienet tinqatel baqra waħda fil-biċċerija f'ġimgħa, pereżempju, f'ċertu żmien. Imma l-istoriċi li kitbu dawn l-affarijiet żgur li ma kellhomx mod kif ikunu jafu kemm kien hemm fnik, tiġiġ u ħamim fil-gallinari ta' fuq il-bjut u fil-btieħi tal-Maltin. Sa żmieni ħafna nies salkemm mhux kulħadd kien jgħix ġo dar. U d-dar ikollha tajjeb jew ħażin isom aċċess għall-bitħa u aktar importanti aċċess għall-bejt. U fuq il-bejt u bitħa kont tista' tagħmel gallinari. Sew fil-gallinari kien hemm biċċa kbira fnik, tiġiġ u ħamim u dawn ma kinux jitrabbew bħala pezz imma għall-ikel. Issa ħanadilkom x'kien jiġri fid-dar fejn trabbejt jien. Kien hemm il-gallinari ukoll, kien hemm il-fnik fil-gallinari. U nhar ta' Sibt, forsi mhux kull nhar ta' Sibt imma spiss, kien l-inkarigu ta' missieri illi n-nanna li kienet tgħix magħna tgħidlu dak il-fenek. Missieri kien ikollu jrid jew ma jridx jaqbad dak il-fenek u joqtlu. Kienet il-qatla tiegħu għax kien qalbu tajba missieri, però ma rridx illi jaqgħad ċajt man-nisa tad-dar ġifieri n-nanna u ommi u jaqbad il-fenek minn saqajh ta' wara jteħdaqqa fuq il-kotzton u joqtlu. Issa minn taħt idejn missieri dal-fenek kien jgħaddi għand in-nanna u għand ommi illi bejniethom daw it-tnejn waħda tiġbed min-naħa u l-oħra tiġbed min-naħa l-oħra kienu jisolħu il-fenek. Jisolħu ngħidu, ma nivvintawx affarijiet bħala qaxru sewa, jisolħu l-fenek. Jien illi ma konx nitmezmez minn dawn l-affarijiet kont inkun ħdejhom u nilqa' il-biċċiet tal-laħam li kienet qatta nanti minn ġol fenek u nippostihom pulit fuq platt.
Issa meta tiftaħ il-fenek, allura inti tkun taf, jien ta' tifel kont naf, kif tkun il-qalb tal-fenek, għax kont nara dik il-qalb, kif tkun il-fwiet, u l-fwiet ikun interessanti għax malli tieħdu fideja in-nanna kellha dufreja twal, u minn ġol fwiet kienet taqla bħal żibġa ħadra skura. U tgħiddi trid tneħħiha għax dil-marrara tfottilek il-borma, għax il-marrara hija morra trid tneħħiha u tarmiha. U kont naf id-differenza jien bejn kliwi u fwiet sewa għax dak kont ikolhom jien il-ħadd filgħodu wara l-qudiesa tat-tfal. Issa mela dak konna nafu dawn l-affarijiet kollha, meta konna mmorru għand tal-laħam li konna mmorru konna naraw dawn l-affarijiet mifruxin fuq il-bank, anki l-kirxa, konna nafu x'inhi sewa. Issa konna nafu wkoll illi fil-każ tat-tiġiġ, it-tjur in ġenerali, is-sistema ma kienitx bħal tal-mammiferi. It-tjur, it-tiġiġa speċjalment għandha mod ieħor ta' kif iġġerraħ l-ikel. Iġġerraħ hi kelma forsi nistgħu ngħidu xi ħaġa fuqha kienet tintuża ħafna fi żmien. Iġġerraħ tiddiġestja sewa ġifieri fis-sens li taħdem l-ikel. Kull ħaġa li tiekol it-tiġiġa tmur fil-ħawsla. Għalhekk meta kien jgħidlek imlejta l-ħawsla konna nafu x'ġifieri għall-ħawsla huwa l-ewwel post, l-ewwel pakkett, l-ewwel but fejn imur l-ikel li tiekol it-tiġiġa. Issa mill-ħawsla l-ikel li jgħaddi għal ġol ansħa. U l-ansħa trid tkun ruħa ħoxna, xirfa ħafna, it-tjur jiekul ħafna drabi anki żrar sewa jgħidu biex isaħħu l-qoxra tal-bajda. Mela l-ansħa hija oġġett tiebes ħafna li maħsub biex isajjar l-ikel illi tiekol it-tiġiġa jew it-tajra u tagħmlu mod li jista' jintuża mill-kumplament ta' ġisimha biex li jkun taġġid għaliha. Issa dari xejn ma kien jinħela anke l-interjuri għalhekk ngħidu aħna għalhekk il-baqra tinbih kollha sewa għax veru anke l-internu l-ġlud kollox u l-imsaren kollox kien tuża issa. Fil-każ ta' tjur ukoll inti kont tista' tiekol il-ras, il-fwiet, imma il-qansħa ma kien jirnexxielek issajjara b'xejn. Tista' mhux tipprova kemm tipprova x'qiebsa ħafna u ma jirnexxielekx issib tarfa. Ma jirnexxilekx issib mod ta' kif tikkuntenta biex tkun tajba biżżejjed biex tikolha. Għax hija xierfa ħafna. Issa biex taxxaqa, allura jkun hemm ħafna nies li huma diffiċli wkoll. U dak konna ngħidulhom imma doffi kemm int qansam ma tikkuntantak b'xejn. Għax il-qansħa konna nafu x'inhi. Illi tagħmel x'tagħmel ma jirnexxilekx tirbħilha u ma jirnexxilekx iżibha radba biżżejjed biex tikolha. Hawn nies li tgħix kemm huma qansħa. Issa li fimna li l-qansħa hija dik il-parti ta' isfel tal-istonku tal-asafar jew tar-rettili li fiha jkun iddiġerit l-ikel u li biex jgħaddi l-ikel pereżempju mill-qansħa ta' xi tiġiġa irid jgħaddi l-ħin. Nistgħu nifhmu aħjar il-paragun figurattiv ta' meta nsejħu lil xi ħadd qansħa. Issa nistgħu ngħaddu għat-tieni kelma tal-lum li wkoll għandha x'taqsam mad-dinja tal-annimali u tal-ikel u li b'mod figurattiv illum donna kisbet aktar popolarità. Qed nirreferi għal verb xtar. Bniedem jista' jixtar sew il-kliem ta' xi ħadd jekk ikun qed jitkellem bis-sens. Tista' tixtar dak kollu li tkun qrajt jew smajt biex tieħu deċiżjoni importanti għall-karriera tiegħek. Għax il-verb xtar illum jintuża meta xi ħadd jirrifletti u jaħseb fit-tul fuq xi ħaġa. Imma allura għalfejn l-ewwel għedna li hu verb assoċjat mal-ikel u mad-dinja tal-annimali. Kif jistgħu jixtarru l-bejjem? Tlaqna naraw l-intervent ta' Joseph Borch ħalli naqtaw il-kundanna għal kif l-annimali jixtarru l-ikel. Xtar nistgħu ngħidu li għandha żewġ tifsiriet. Waħda marbuta mad-diġestjoni ta' annimali partikolari bħal ġemel, bħal mos u l-baqar. U għandha tifsira l-oħra figurattiva. Fl-ewwel tifsira li magħrufa forsi l-aktar mal-bdiewa u mar-raħħala, dina għandha tifsira ta' meta dawn il-ħlejja jiddiġestjaw l-ikel u qabel ma jgħadduh fl-istonku tagħhom, ġifieri l-ewwel jommoduh sew, imbagħad daw għandhom stonku żgħir u ieħor kbir u wara li jgħaddi mill-ewwel stonku jarġa' jitla' u jkomplu jommoduh, jixtarruh fil-fatt u jinżel mbagħad biex ikompli il-proċess ta' diġestjoni. Il-kelma propjament jekk ma nużawiex
fl-erq tagħha xeqa re. Kemm erin seraċinoglotu kif ukoll fid-dizzjonarju ta' Giuseppe Akulina jagħtuna wkoll ġġar, ġifieri bil-ġeb it-tikka u mhux bix-xebis, ġifieri teżisti wkoll bħala ġdar jew ġdar. Ma l-erq huwa xe re. Issa aħna meta nagħmlu ngħidu xtar, qed nagħmlu dik li ngħidu l-morfoloġija derivattiva, qed nagħmlu dik it-te wara l-ewwel konsonant allura tiġi xtar. Li jiġi huwa verb trux bħal ma ngħidu med u sad u ħabb. Tajjeb aħna ngħidu minn sad nagħmlu stad, minn med ngħidu mted. Ġifieri u minn xara minna xtar, ħalliha li xar ma nużawiex, imma xtar tintuża ħafna. Ġifieri dik marbuta ma' sistema ta' diġestjoni fl-annimali. Fil-tifsira l-oħra figurattiva, hemmhekk allura issa bħal l-istess ħaġa bħal meta tgħid id-dum tomoda l-ħaġa, fis-sens figurattiv imma, mhux għax qed tiekol imma id-dum taħseb fuqha, tixtarra, tosserva, jinnaf, teżamina, tiskrutina, tagħmel skrutinju fuqha, tarbila sew, u allura dal kollu sinonimi ta' marbutin mal-kelma xtar b'mod figurattiv. Jintasbu bis-swit il-ronfon kif tbatti ix-xemx sajra